ġdid ħanibda vlog fil-kċina. Hello. Nixtieq ngħid li huwa filgħodu imma mhuwiex. So din hija l-ewwel darba li qed nivlogja illum bħalissa kważi s-satej. Le, huma s-satej. U ħanibda nsaħħan is-soppa tal-bieraħ għall-lunch għax qedna ma kilniex. Irnexxi li nurqod nies, oh my god, fl-aħħar. Kemm irqad? Irqad xi 8 sigħat. Perfett, għax qomtu 8 u rqad xi nofs il-lejl. Intfajt fis-soda qabel ma naħseb irqad xi dak il-ħin. U ħansaħħan is-soppa, ħanieklu u għandi naqra x'nagħmel. U ma qbadx il-kamera ovvjament għax kont xogħol illum, as in it's a Wednesday so ovvja. U ma kienx hemm xi vlogja so qed naqbad il-kamera issa. Ħanieħdu break. Ħanna is-soppa ta' żomm, tuni ċans għax nipprova nagħmel millin elf ħaġa fl-istess ħin. Mela apparti is-soppa illum wara x-xogħol irid immur nixtri għax il-bieraħ kif qedtilkom irid immur nixtri xi affarijiet għall-party ta' nhar il-ħadd minn Action u ħamur illum għax fil-weekend ħankun biżi wisq bit-tisjir insomma tal-preparazzjoni ta' dal-party. U għax biex noħroġ naqra ngħid nimxi again bħal-bieraħ tipo, you know, 2 in 1 immur sa' Action. Issa, nara kemm ħanagħmel. By the way, il-bieraħ is-soppa vera ġietni silky smooth. Ma nistax nifhem x'għamel differenti. Jew għax użajt butternut squash għax dik biss għamel differenti mis-soltu għax il-bqija l-istess ħaġa. Jara, għandi iktar. So għal-għada, issa niklu soppa wkoll. U wkoll wara x-xogħol irridu nagħmlu it-timpana u l-qassatat. It-tnejn lessi la ġejjen so kemm nagħmluhom u rrid nagħmel xi ħaġa oħra x'rid nagħmel iktar. U il-laħam tal-mini burgers għax ħagħmel mini burgers ukoll. F'dal-jiem ħadkunu tafu kollox li ħanagħmel nhar il-ħadd. You're welcome għax ma tkomx fejn tistennew sa next week għal-reels. Ħanara x'għandi iktar ta' fit-to-do list. Dawk. Bjornis jekk kolli ċans nixtieq nibda l-Christmas vlogs ma' Daniel imma ma nafx kemm ħanlaħqu għax għandna ħafna x'nagħmlu. Għax nixtieq nieħu wieħed minnhom il-ġimgħa x-xogħol u jekk nagħmilhom għada li għada kont qed nippjana li nagħmilhom imbagħad ma jkollix ċans nżejjinhom biċ-ċikolata. So sa naraw xorta probabbli għada rrid nibqgħu qajma neditja u dalgħu by the way editjajt il-video qabel ma bdejt xogħol. So very busy imma laqwa li rnexxieli norqod. Għanzaħlu sappu niklu u inkellimkom aktar tard. Illi xissija nissilet mal-kutra biex namela, imma bidiet il-lozor ħanurikom sheets ġodda. Ta' kienek li xajtom xie xarej, imma nurijomkom xaqt morejtomkom. Niraw daw xirt naxarom. Imma tawnu mareka u mazbieħ. U ma striped homor suppost, imma jidru tarisom roza. Ma xajtom xal-millit sawa, nużawom throughout the whole year, imma ħannixxihom specifically għax during Christmas ukoll li jkunu sbaħ. U kelli bżonn nixxi par ieħor għax kull ma kellna t-tnejn biss u meta jiġu il-nies insomma nispiċċaw kedda sħiħa biex imbagħad naħslu l-lożor u hekk. So hekk għallinqas għandna t-tielet par biex tkun iktar faċli biex inbidluhom. Sa ma mmur xordaw. Hello, wara x-xogħol ħanagħmel snack malajr qabel ma mmur nixtri għax sar il-ħin l-4:30 u bażikament dalan. Kważi insomma kif qed taraw. Snack of choice, cottage cheese, fuq cracker u da inta laqtu u ġam tal-grapes li għamlet ħabba tiegħi x-xogħol għax għandhom siġra tal-enep insomma. Bis-sena vera għamlet l-enep. Naħseb asna feċ fil-vlog jew naspett kont xi vlog antik. U għad għandi beċ insomma li ma żajtix suppost tajjeb għadu. Issa naraw. Ħanikol. Deja vu tal-bieraħ, by the way, ħanurikom ukoll x'għamlu fil-blokka ta' hawnhekk vera ħelwin. Qed tarawhom għamlu 3 Christmas trees bid-dawlem. Veru sbieħ. U vera cute ukoll. Għamlu event ukoll fejn xeru l-Christmas trees. Tipo hekk għall-blokka u kien hemm il-mulled wine, it-te, il-kafe u hekk. Vera gustajt kien hemm ħafna xjuħ li organizzawha l-kumitat hekk tal-blokka.
cute with. Insomma, ħmur nixtri issa, as I said, u taf xiex ġieli u rejtkom kif huma il-bins hawnhekk l-Olanda. Vera tad-daħk li qed insemmi il-bins u żibel fi vlogmas. Imma waħda mill-naħseb l-ikbar problemi li hemm Malta l-fatt li tarmi żibel barra wara l-bib. U għawad vera u sistema bis-sens men. Ovvijament ma nafx kemm possibbli tagħmilha Malta biex tagħmel di direttament titħaffer, imma araw biex tarmi l-bin għandna di l-kard ara. Tiskanjaw. Tiftaħ. Għazi saremmen li qed nuri hekk fuq vlogmas. U tarmi l-bin. Ekku lest. U mux tipu ma li timla l-bin, ma li jibda jinten tizaqbat teħles minnu. U mux tittuqat tistenna id-darba li jmiss li jiġi tal-żibel. Araw di-dar. Tarawa. Vera mżejna sabiħ. Mxi tlieta ħdej xulxin insomma. Mela, wasalt l-ura, għani kontu ma narx xtrajt trej speċjali, ġifiri, imma xajda u trejz għanna jħad just in case l-affarijiet li għandi ma jservunix. Ħajselifni u jieħed ħabibti għaj xi trejz oħra għaw serving boards u għek, imma just in case għax miex għandix bizzejiet, tazzi għax ma nix bizzejiet tazzi, so għalli nixtrijom. Xtrajt din għax ma nix slotted spoon u għall-aranġini speċjalment għandi bżonna. Sponos għax spiċċaw, napkins għal nar il-ħat xtrajtom crispy skin, spost xar bizzejt għaw sittin kollox għal ħaris li ġifiri, ma just in case nżaw il-kitchen roll. Kien hemm daw ukoll, daw tajbin għal marlets li ħanagħmel għal-bidu biex iżommu għam li ma jaqgħux. U lol tajt għax forreċejn li xajt l-aħħar darba tqattali. U xejmat mort Albert Heijn ta' malajra x'kanna bżonn xi affarijiet. Nsira spiċċa, aġin biex nsajru l-aġina l-filgħaxija u ħobs għax ma kellniex anqas. Ħanilħaq immur nbiddel għax dal-flok mhux tajjeb biex insajjar u nibdew il-preparation tal-affarijiet tal-lejla u sadanettant ħanilħaq nisbarazza u niċċarġja l-kamera għax 20% battery. Hello, illum għandi helper. U bħalissa qed naqta l-aġina għal-assatat u għas-bloggejt xej. Bażikament konna on the go għaddejjin, ħanurikom x'lest issa. Mela daw ir-roti għal-assatat. Is-soltu nagħmel jisu log twil, mbagħad naqta u niftaħ imma x'qathom ikunu xejn iktar puliti, so għalissa issa di nitfaħħa fil-ġemp. Forsi nerġa' niftaħha. Din l-rikotta u l-ġobon li ħalla Daniel. Din it-salsa l-estan ma t-timpana tinħalija tiksaħ, għax peress li t-timpana rriduha għetjali l-ilma ta' peress li t-timpana rridu nifrizawa, rrid li t-taħlita u ġifiri il-mili u l-ġin ikun kiesa, għalli mbagħad ovvjament nkun nista' ndaħħal kollox fil-friġġ, xorta għalihom joqogħdu ġifieri separatament qabel niftaħ l-ġina. Daniel hawnhekk tefa' l-ġin. Għawn il-bizelli, għara, tal-bizelli, għaw għasatat tal-bizelli. U jien issa ħanibda nimla il-qassatat. ħanurikom ftit, ħanara fiħan podġikom bil-mobile, ovvijament il-mobile irrit niflogja, għalli għan qassaraw ftit iktar behind the scenes. Tajjebek? Iwa. Għanna da ekstra. Jaw naqbat neħliħ. Naqbat neħliħ ta' Jek ma tidux tiħlilu, kod niklu. Il-ħaqt repejtum bil-cling film, ma there you go, dawn it-timpana l-esta ħanifridhom issa. Din hija definizzjoni ta' girl dinner. U please note, għadni mux l-esta qrat ma najt għadni mux l-esta għadni għaddejja, irrit nimla l-ħar ftit qassatat. Daniel ma li jimxi għax għajja, għax miskin il-lum kien għadu ħareġ darba. U jiena, issa ħanħu break, by the way, disa, għadni mux l-esta. ħanħu break u ħanikol, ħanitfall vlog ta' Zoe. Għax jiena rrit nara kif ħansib ċans nara vlogmas ta' ħattijorien li normalment ma jkollux ċans ta' nitfaw eżempju meta nkun qed insajjar jew hekk, imma peress irrid niffilmja. Għallu irrid immur naħaselat u naħsel xari u nagħmel xari għal għada u rrid neditja l-video
busy ma nafx ġen jiena nivvintaħ. Insomma ħanija kollu, hu nerġa' nkellibkom aktar tard. L-estate, il-qassatat, ħandellikom bil-black wash u nitfahom fil-friża u murna ħasel. L-10-20. To be fair spiċċajt qabel il-bira ħnaħseb għax il-bira ħnaħseb x-10 spiċċajt, so improvement. Kelli lajnuna ta' Daniel ukoll so għalhekk. Imma ħanurjomkom qed jidhru hekk għajmin mhux l-isbaħ qassatat sewwa. Taf kemm il-darba milt il-qassatat u qatt ma jirnexxieli nirwihom hawn nitwihom sura ta' nies biex jiġu sbieħ, imma m'hemmx tagħmel. Daw kif rajthom ilthom veħra żgħar madwaf so mbagħad tal-piżelli għamilt il-kbira u kien baqali iktar milli tal-piżelli għarfajtu fil-friġ forsi nagħmel xi rebbiħa baqali sheet puff pastry wkoll. U as I said ħandelikom forsi mmur naħasel u naħsel xari. Hello kif qed taraw ma ħsilx xari imma iddeċidejt li naħslu għadax m'għandix ħin għax irid immur nittjassa qabel ma norqod ġara 10:30. Imma ħana il-vlog hawnhekk. So illum probably ħajkun vlog qasir għax ma jidhirlix li f-film jgħid xi ħafna. Imma nispera li xorta ħadtu kostarawh, wet li l-nifsi li dis-sena ħanipprova nitfa' kuljum anke jekk il-ġurnata bla sens jew sempliċi għax tipo dik ir-realtà jiena ovvjament naħdem during the day so ma tantx hemm affarijiet interessanti x'taraw. I mean that's your life. Narakom għada, tiżgħux tagħmlu like, tagħmlu subscribe u il-lejli tajjeb. Ciao ciao.